Jiem wara li fil-Parlament kien żvelat kif kuntratt ta' 35 miljun euro ingħata b'mod li qajjem dubi, l-eks Ministru Tonio Fenech iddefenda lil George Pullicino li kien politikament responsabbli. George Pullicino kien qal li ma ddeċidix hu it-tariffa tal-feed-in tariff. Iżda ittra ta' Chris Chantar uriet li kien il-Ministeru tiegħu li jaċċetta t-tariffa. Inti temnu li ma kellux x'jaqsam miegħu il-każ? Jiena nemmen fl-integrità l-eks Ministru Pullicino. Thank you. George Pullicino saħaq li kienet l-Awtorità tar-Riżorsi u l-Ministeru tal-Finanzi li kienu responsabbli mill-kuntratt u mhux hu. Għalhekk saqsejna lil Tonio Fenech, l-eks Ministru tal-Finanzi, jekk jiġħaġ din l-allegazzjoni. Iżda l din il-mistoqsija Fenech ma kellux risposta. Tiċħat li l-Ministeru tiegħek kellu x'jaqsam magħhom? Il-Ministeru tiegħi naħseb diġà irrisponda tajjeb ħafna il-Ministru Pullicino. L-erba' filgħaxija saqsejna lil uħud mid-deputati nazzjonalisti dwar jekk hijiex aċċettabbli għalihom il-feed-in tariff li kien aċċetta l-Ministeru ta' George Pullicino. Ħafna għażlu li ma jwiġbux. Fi żmien George Pullicino kienet aċċettata feed-in tariff ta' 16 miljun euro aċċettabbli għalik. Taħseb li nadif George Pullicino? Aċċettata. Fi żmien George Pullicino kienet aċċettata feed-in tariff ta' 16 miljun euro. Fi żmien George Pullicino kienet aċċettata feed-in tariff ta' 16 miljun euro aċċettabbli għalik. Jina nirringrazzjak tal-interess. Saqsejna wkoll id-deputat nazzjonalista Marta Sportelli li referitna għand il-Prim Ministru. Bliva jew le? Saqs il-Prim Ministru. Temmen li George Pullicino nadi?